Kif rajt inti bajnejk illum naħseb l-għan prinċipali huwa li inti tħeġġeġ lill-residenti li jgħixu fil-blokki tal-gvern jikkoperaw aktar flimkien u jieħdu l-inkarigu ta' xogħlijiet li jridu jagħmlu. Madankollu l-gvern qed jagħti inċentiva, qed jagħtihom għajnuna finanzjarja biex apparti li waqfu l-assoċjazzjoni u anke huma stess jieħdu ridni f'idejhom dak li għandu x'jaqsam mal-organizzazzjoni tal-blokka, imma wkoll qed jgħinhom finanzjarjament biex jirranġaw il-partit komuni l-aktar li jkunu problematiċi għaliex inti meta jkollok massa ta' nies li tgħix f'żoni bħal dawn allura tittara l-kooperazzjoni tkun qiegħda hemm. L-involviment tal-Kunsill Lokali huwa xi ħaġa pożittiva wkoll. Il-Kunsill ukoll magħhom ikun jista' jiffaċilitalhom il-proċess ħalli jiġu identifikat il-kontratturi u n-nies li qegħdin jaħdmu f'dawn l-appartamenti. Il-Gvern qed jagħmel parti tiegħu wkoll għaliex għall-ewwel darba f'40 sena bdejna manutenzjoni estensiva wkoll ta' diversi blokki madwar Malta biex nkunu nistgħu narranġaw il-faċċati l-aktar li huma problematiċi għax trid investiment sostanzjali ħalli ma jidħolx l-ilma tax-xita fil-ġebla u hemmhekk tagħmel ħsara u detriment lill-proprjetà nifisha. Jiġifieri isek qed toqgħod xi saħar ġebla għaliex qed tissaħħaħ kemm l-aspett finanzjarju kif ukoll l-aspett komunitarju. Dan il-punt? Ekku dak huwa l-punt. U fl-aħħar mill-aħħar temmen li proġetti bħal dawn ħajkunu in-norma skont kif imorru. Dawn il-proġetti ilhom għaddejjin din id-darba qed nerġgħu nagħmlu skema oħra estensiva għal diversi lokalitajiet. L-iskop huwa nfirxu anke ma' Malta kollha. Kull min huwa interessat li qatt m'għandux assoċjazzjoni fil-blokki tal-gvern jista' jersaq l-awtorità tiffaċilita u tgħinu biex jitwaqqaf din l-assoċjazzjoni. Għandna importanti jkollna persuni responsabbli li jkunu qegħdin jieħdu ħsieb il-manutenzjoni tal-post. Għall-awtorità hija faċli għax inti għandek xi ħadd hemmhekk għall-inqas hija tisu woġdok fuq dik il-proprjetà.